L-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA tippreżenta l-proposti tagħha l-budget tas-sena d-dieħla. Proposta ewlenija hija dik li l-Gvern iraħħas il-kontijiet tal-enerġija b'4 ċenteżmi kull kilowatt. Fil-bidu tas-sena aħna bħala MHRA għamilna studju illi preżentajni l-MCSD fej għamilna comparison ta' Malta mal-EU 27. Sibna illi fej tidħol l-enerġija, Malta għandha l-iktar enerġija għolja fl-EU 27. Dan huwa dovut tal-ineffiċjenza kbira tal-Ena Malta, għal il-President tal-MHRA Tony Zara. Huwa ċar illi s-sitwazzjoni li għandna fil-pajjiż at the moment hija ineffiċjenza kbira ġol Ena Malta. L-MHRA temmel li l-Ena Malta mhux qed titmexxa b'mod trasparenti u għalhekk qed tipproponi li jkun Kunsill Nazzjonali li jmexxi din il-korporazzjoni. This is a public company, but it does not have a public company attitude. Kollox mistier, kollox biex issib biex toħroġ xi ħaġa xi biċċa informazzjoni isek qed titlob is-sigreti tal-White House. Tal-boħra tal-MHRA hija biex il-Gvern jagħti lura lill-Lukandi iż-żieda fil-VAT. U aħna qed ngħidu lill-Gvern tina din il-vet lura. U għaliex qed tgħidulek tina din il-vet lura? Hawnhekk tiġi għal-viżjoni. Qed ngħidulek tina din il-vet lura għaxek minn tistatijelna, l-Lukandi mhumiex qed jaqalaw flus. Il-Lukandi over the last 5 years tilfu 10 miljon euro. Jekk inti bissattijelna mhux se jkollna flus biżejjed biex nagħmlu ir-refurbishment fil-Lukandi. Tony Zara jwissi li jekk mhux se jsir dan, Malta ma tibqax destinazzjoni turistika kompetittiva bil-konsegwenza li 5 snin oħra jew ma jkollniex Lukandi jew inkella jkollna Lukandi inferjuri. Zara appella biex ikun hemm inqas burokrazija l dawk li jixtiequ jinvestu waqt li żied li fl-aħħar xhur l-industrija tat-turiżmu batiet minħabba nuqqas ta' pjanar u maniġjar tajjeb fix-xogħlijiet infrastrutturali f'toroq arterjali.